Ftit jiem ilu dan l-istazzjon xandar intervista ma' George Iżammit, missier ta' 49 sena u li komplikazzjonijiet f'saħħtu waslu biex George għaddej minn ħafna tbatija. F'dik l-intervista, George kien qal li f'għajnejh qed jara dlam biss. Għaddej minn strami ta' kera, għajnejja dejjem dalma qed nara f'għajnejja dejjem dlam biss. Wara l-intervista ma' George, il-pubbliku irreaġixxa bis-saħħa biex jiren jagħmlu kuntatt magħna biex jgħinu lil George. Xirijiet ta' ikel u donazzjonijiet oħra erġajna morna għan George u tajnieh id-donazzjonijiet miġbura bil-ġenerożità tal-pubbliku. Ringrazzjahom minn qalbi qalb ġeneruża kienu nies bin-naqra li kellhom tawni u veru ma nistax ningrazzjahom aktar minn hekk. George ifaħħar il-ġenerożità tal-poplu Malti. Binaqra bil-ftit dejjem taqla xi ħaġa matul Malti. Sija tagħmillu ġed ħażin xorta jaqdik bit-tajjeb u l-ħażin. Id-donazzjonijiet tal-pubbliku jtaffu ftit mid-tbatija iżda l-ikbar inkwi tal-George u s-sosten tal-familja tiegħu. Dejjem naħseb ġej fuqi. Is-accident ma jnexxilix di x'ha jiġri minni. X'garanzija għandi l-familja kif għad tibqa' miskina għad titfarrak l-żgur. George jirringrazzja lil daw kollha li fi ftit jiem laqgħu l-appell tiegħu u resqu bid-donazzjonijiet tagħhom.